Bejn Jannar u Awwissu ta' din is-sena l-emerġenza tal-Isptar Mater Dei trattat xejn inqas minn 3121 każ relatati ma' saħħa mentali, medja ta' ftit inqas minn 390 fix-xahar. Dan ħareġ minn tarif ippreżentat mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġo Etienne Bela meta wieġeb mistoqsija parlamentari relatata tad-deputati Vassallo Ħaġi. Miċ-ċifri li ppreżenta l-Ministru Abela jirriżulta li l-ammont ta' każi riferuti lill-emerġenza dwar saħħa mentali kien sinifikanti u juri anke l-għaqal tal-Gvern fl-investiment kontinwu f'dan ir-rigward, inkluż il-ħolqien ta' kumpless magħmul minn numru ta' swadi fl-Isptar Mater Dei li se jkun jista' jibda jikkura sa 140 pazjent fl-istess ħin fil-qasam tal-psikjatrija. Dan kif anke kien wieħed il-Prim Ministru Robert Abela nnifsu minkejja l-isfidi biex inħareġ it-tender għal proġett dan issa qed jitwettaq. Sa dan it-tant fit-tweġiba separata, il-Ministru għas-Saħħa wkoll qal li fl-istess l-ewwel 8 xhur ta' din is-sena kienu ġew rikoverati b'kollox 1334 pazjent jew medja ta' 166 fix-xahar fl-Isptar Monte Carmeli. F'dan ir-rigward il-Gvern ukoll qed ikompli jinvesti fil-kura psikjatrika fil-komunitajiet meta possibbli biex pazjenti jirċievu l-kura mingħajr il-bżonn li jidħlu fl-istituzzjoni.